Ftit xhur li ilha mwaqfa ALS Malta diġà ġabret il-fuq minn 100,000 euro, flus li qed jintużaw biex isir riċerka dwar din il-kundizzjoni li f'pajjiżna bħalissa hawn madwar 50 persuna ibatu minnha. Dan qalu Bjorn Formosa, persuna li tbati minn din il-kundizzjoni u li bħala fundatur ta' ALS Malta huwa l-moħħ biex titqajjem iktar kuxjenza f'pajjiżna dwar din il-marda. Diġà bdejna offru varji servizzi lil min tibati mill-marda, qed insegwu nies professjonisti u ovvjament qed nikkejterjaw ukoll għan nuqqasijiet u ħtiġijiet li jista' jkollu. Formosa fakkar kif dawn l-aħħar 6 xhur tnedew diversi proġetti għalkemm l-enfasi tibqa' dejjem ir-riċerka. Dan bil-ħsieb li l-ġejjieni ta' persuni li l-batu minn l-ALS ikun aħjar minn dawk li jsofru minnha llum. Tleġimgħat ilu lanċajna l-proġett tal-MND Biobank, dal-proġett ħajkun qiegħed jeżamina nieħu samples minn dak morda bil-marda tal-ALS, neżaminawhom fil-laboratorju tagħna u mbagħad nidentifikawhom biex naraw insibux xi tip ta' kura u soluzzjoni mal-marda tal-ALS. ALS hi taqsira għal amyotrophic lateral sclerosis, magħruf aħjar bħala motor neuron disease. Din hija marda speċifika li bija ċ-ċelloli tan-nervituri jibdew imutu u taffettwa l-muskoli tal-bniedem tant li l-individwu jibda jsiba diffiċli biex jitkellem, jibla u eventwalment anki biex jieħu nifs. Bjorn Formosa jisħaq fuq il-kooperazzjoni u l-għajnuna tal-gvern biex min jinħakem minn din il-marda isib iktar appoġġ. Bdejna wkoll dal-aħħar xhur nitkellmu wkoll mal-Ministeru tas-Saħħa, ma' Konrad Mizzi u ma' Chris Fern, dak li għandu x'jaqsam mal-aspett mediku biex dak l-affarijiet li forsi bħalissa mhumiex disponibbli għall-pazjenti ħanibdew proġetti wkoll biex nagħtu dak is-servizzi lill-pazjenti biex ikollhom l-aqwa kura possibbli. Fuq kollox Formosa appella lil pubbliku biex jibqa' jgħin lill-ALS Malta mhux biss finanzjarjament, iżda wkoll bis-sem tiegħu fl-attivitajiet li jkunu organizzati bil-għan li jpoplu ikun ukoll iktar marraf.